L-istennija kbira li kien hemm fit tmiem il-ġimgħa li għadda l-ġlieda boxing bejn Floyd Mayweather u Conor Mc Gregor ma damitx ma qebet fix-xejn. Il-boxer Malti Richard Vella mlaqqam bħala Viper u rebbieħ ta' bosta titli kemm nazzjonali kif ukoll internazzjonali għal ġlieda ħolqot interess kbir iżda ma kellha xejn xtara. Il-ġlieda interessanti tagħmlek tittara bil-fors għax fimni l-build-up li għamlu għaliha ma tistax ma taraħix. Fiha ħafna drama jgħidu hekk. Imma bħala ġlieda as such ma kellha xejn xtar, jien kun naf se jiġri McGregor. Mhux ħażin, ma tistax tgħidlu ħażin, imma he is not world level. Allura ma tippretendix li ħajlaħħaq ma l-aqwa bniedem laqgħat kien fil-boxing. Il-boxer Malti qal li din il-ġlieda għamlet iktar denni milli ġita għall-logħba tal-boxing. Dan għax ma laħqitx l-aspettattivi tan-nies meta kienu bosta li ħasbu li McGregor seta' kellu xi ċans. Qal li għalkemm McGregor kien aġli ma kellux is-saħħa bżonn juża fid-daqqiet tiegħu biex jagħmel xi ħsara lill-avversarju. Konxju tal-limitazzjonijiet tal-avversarju tiegħu, Mayweather ħalla lil McGregor jaħli saħħtu fuq daqqiet li lanqas biss tawh punt. Vella spjega li fil-logħba tal-boxing il-peace tal-atlieta huwa kruċjali. L-aħħar ġimgħa tneħħi dawk l-aħħar 2.5 kilos biex inti tinżel fuq il-miżien 24 hours qabel dejjem jekk mhux iktar tinżel on weight eżatt u mbagħad l-għada tilħaq tirrehydrate jagħmel l-ilma tiekol li għandek tiekol carbohydrates u x'nafjien ħalli inti tella saħtek u mbagħad tiġġieled issa sta għalik min jitla' 3 kilos u min jitla' 5. Bħal kull qasam ieħor is-Sur Vella tkellem dwar l-importanza tal-midja soċjali biex tiġi promovuta il-logħba tal-boxing. Aħna li nużaw ħafna il-midja soċjali, Facebook, għaliex? Għax meta tuża Facebook dejjem qed tqajjem dak l-interess u mbagħad ikun hemm xi feature fuq it-television jew xi ħaġa hekk dejjem tqajjem iktar interess u meta jkun hemm bħalma kien hemm mistaf ta' McGregor Mayweather tal-ħafna battibek in-nies jinteressaw mingħajr ma jridu jgħidu ħammur ħiġiel ħanar se jagħmel da se jkux vera li kienet jgħid jew jekkux kienet jiblaffja biss. Filwaqt li l-ġlieda li jmiss għal Viper se tkun fit-30 ta' Settembru li ġej, saħaq li f'Malta l-boxing sar popolari ħafna. Kull ġlieda jirrikorru għaliha eluf ta' nies.